Għal darbohra nsellmilkom l-aħwa u nistedinkom tisimgħu din l-istorja meħuda mit-tieni ktieb tal-Kroniki, kapitlu 20. Wara dan ġara wkoll li wlied Moab u wlied Ammon u magħhom xi wħud mill-Ammonin ġew għal Ġosafat biex jitqabdu miegħu. Imbagħad ġew xi wħud biex jagħrfu lil Ġosafat billi qalulu ġejja fuqek kottra kbira min-naħa l-oħra tal-baħar, mis-Sirja u Ara, qegħdin f'Ħasson Tamar li hi f'Għajn Geddi. U Ġosafat baża u dawwar wiċċu biex ifittex lil mulej u nieda s-sawm f'Ġuda kollu. U Ġuda inġema' biex ifittex l-għajnuna mingħand il-mulej u mill-bliet kollha ta' Ġuda ġew ifittxu lill-mulej. U Ġosafat waqaf f'nofs il-miġema ta' Ġuda u Ġerusalemm f'dar il-mulej quddiem il-bitħa l-ġdida. U qal u mulej Alla ta' missirietna, mhux int Alla fis-sema, u ma taħkimx inti fuq is-saltniet kollha tal-ġnus? U m'hemmx f'idejk il-qawwa u s-seta' hekk li ħadd ma jista' jaqaflek? Mhux int Alla tagħna li keċċejt in-nies li kienu jagħmru f'din l-art minn quddiem il-poplu tiegħek Iżrael u tajtha lin-nisa l-Abraham ħabibek għal dejjem. U huma għamlu fiha u bnewlek fiha santwarju għal ismek billi qalu meta tiġi fuqna xi ħsara, sejf, ħabq, pesta jew ġuħ, nieqfu quddiem din id-dar u quddiemek għax ismek hu f'din id-dar u ngħidu lilek fid-dieqa tagħna u int tisma'na u teħlisna. U issara. U wlied Ammon u Moab u dawk tal-muntanja ta' Sejir li inti ma ħallejtx lill-Iżrael jidħol fuqhom huma ħerġin minn art l-Eġittu iżda twarbu minnhom u ma qerduhomx ara. Kif qegħdin ħallsuna billi jiġu jaqilgħuna mill-art li jien tajtna b'wirt. U Alla tagħna ma tagħmilx ħaq minnhom għax aħna m'għandniex saħħa quddiem dil-kottra kbira li ġejja għalina u lanqas nafu x'se nagħmlu iżda għajnejna huma fuqek. U Ġuda kollu bit-tfal żgħar tagħhom bin-nisa tagħhom u b'wliedhom kienu waaqfin quddiem il-mulej. Imbagħad fuq Ġaħżiel bin Zakkarija bin Benajja bin Ġejjel bin Mattanija, Levita minn wlied Asaf ġie l-ispirtu tal-mulej f'nofs il-miġema. U qal isimgħu u Ġuda kollu u intom li tagħmru f'Ġerusalemm u int u Sultan Ġosafat, hekk jgħidilkom il-mulej, la tibżgħux u la titredux minħabba dil-kottra kbira għax mhux tagħkom it-taqbida, iżda taqla. Inżlu għada l-jom, ara, huma tlejn mit-telgħa ta' Sis u intom issibuhom ftar fil-wied bis-swiet id-deżert ta' Ġerwel. M'għandkomx bżonn tiġġieldu din it-taqbida. Ħudu postkom, la titħarkux u araw il-ħelsien tal-mulej għalikom u Ġuda u Ġerusalemm. La tibżgħux u la titredux. Għada uħorġu għalihom għax id il-mulej magħkom. U Ġosafat miel b'wiċċu sal-art. Ġuda kollu u n-nies kollha ta' Ġerusalemm inxteħtu quddiem il-mulej iqimu lill-mulej. U Leviti minn wlied il-Keħatin u minn wlied il-Koraħin qamu biex ifaħħru l-mulej Alla ta' Iżrael b'leħen qawwi u għoli. U qamu kmieni filgħodu u ħarġu lejn id-deżert ta' Tekua u huma u sejrin Ġosafat waqaf u qal isimgħuni o Ġuda u intom li tagħmru Ġerusalemm, emmnu fil-mulej Alla tagħkom u hekk titwettqu, emmnu l-profeti tiegħu u tirbu. Wara li ftehim mal-poplu għażel xi għannejja li imlibsin il-bies mqaddes kienu jannu tifħir lill-mulej u huma jimxu quddiem l-eżerċitu kienu jgħidu faħru l-mulej għax għal dejjem il-ħniena tiegħu. U malli bdew jannu u jfaħru
Il-mulej qiegħed xibka moħbija għal-Uliet Ammon u Moab u għal dawk tal-muntanja ta' Sejjir li kienu ġew għal Ġuda u kienu mkissrin. Għax Uliet Ammon u Moab għamu għal dawk li kienu jagħmru fil-muntanja ta' Sejjir biex joqtluhom u jeqirduhom għal kollox. U wara l-ħelsu min-nies lil Sejjir għenu wieħed il-ieħor biex jeqirdu lil xulxin. U x'in Ġuda wasal fuq l-għolja li minnha wieħed jara d-deżert, ħarsu lejn il-qotra u wara. Rawhom itzma mejtin, mixħutin mal-art, u ħadd ma ħeles. U x'in Ġosafat u l-poplu tiegħu ġew biex jieħdu l-priża tagħhom, sabu fost l-itzma mejtin kotra ta' ġid, tal-biesi u ta' oġġetti prezzjużi. U ħadu minnhom għalihom aktar milli kienu jifilħu u damu 3 ijiem jieħdu l-priża għaliex kienet wisq kbira. U fir-raba' jum inġemgħu f'wied Beraka għax hemm kienu ibierku l-mulej għalhekk semmew isem dak il-post wied Beraka sal-lum. Imbagħad reġgħu lura l-irġiel kollha ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm u Ġosafat qudiemhom lejn Ġerusalemm bil-ferħ għax il-mulej ferrahom fuq l-dewwa tagħhom. U daħlu Ġerusalemm bid-daqq tal-arpi taċ-ċetri u tat-trombi lejn dar il-mulej. U l-biża' Alla waqa' fuq is-saltniet kollha ta' dawk il-pajjiżi x'insemgħu li tqabad il-mulej mal-għedewwa ta' Iżrael. U hekk strieħet saltnet Ġosafat għax Alla tiegħu taħ il-mistrieħ minn kull naħa. L-ewwel il-coronavirus ħarbat il-ħajja ta' partita nies b'xi forma jew oħra. Imqar fl-aħjar mumenti tagħna kapaċi joħloq stress li jibda inaqqar u inawwar is-sanità mentali tagħna jekk ma noqgħodux attenti. Nixtieq naqsam magħkom xi ideat sabiex tieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħkom matul dan l-istaġun sfidanti. Nsejħilhom ideat proattivi għax bihom tieħu azzjoni qabel ma timrad. L-ewwel ħaġa. Tiffissax fuq ħabarijiet u rapporti u analiżi biss. La tibżax jgħidilna l-mulej f'Iżajja 41 vers 10. Għax jien magħkom. Tħarsux ansjużi madwarkom għax jien Alla tagħkom. Nqawwikom, ċertament ngħinkom, fi żgur se nżommkom b'lid l-lemminija tal-ġustizzja tiegħi. Meta nkunu f'iżolament fiżiku, kważi kważi u tiftaħ ir-radju jew it-televiżjoni jew taqbad mal-internet. Dan jisfalek biss ħsara. L-aġġornament kontinwu u l-posts ma jaqtaw qatt fuq il-coronavirus attwalment jispiċċaw biex flok jaħjuk iżidulek l-ansjetà, iżidulek l-inkwiet, il-biża', d-dieqa u d-depressjoni. Isma' l-aħbarijiet darba biss f'jum wieħed jekk tixtieq iżżomm kuntatt mal-ġrajiet kurrenti. Iżda mbagħad itfila dik l-imbierka kaxxa u ffoka fuq ħwejjeġ oħra. Billi nagħlfu l-ansjetà tagħna mhux se nibdlu ċ-ċirkostanzi. Mhix bakketta maġika din, iżda ftakar u emmen li Alla tagħna jaf u jidderriġi kollox. It-tieni punt. Immedita fuq kelmet Alla. Salm 94 vers 19 jgħidilna meta l-ħsibijiet ansjużi tiegħi jimmultiplikaw fija il-konsolazzjoni tiegħek jaxqu lil ruħi. Hemm sliem li jisboq kull fehma umana u dan ingawduh biss billi niffukaw fuq il-Missier li jagħtina da sliem permezz ta' Kristu Ibnu. Jekk qatt ma ppruvajt timmedita, issa huwa l-ħin biex tibda. X'inhi allura l-meditazzjoni Kristjana? It-tip speċjali ta' attività mentali bija naħseb u nirrifletti, niftakar u nikkonsidra, infittex u napplika li għan-nifsi diversi ħwejjeġ li nkun tallimt intellettwalment
dwar l-emejjel u l-modijiet tagħha, l-għanijiet u l-kmandamenti tiegħu, it-theddid u l-wiegħdi tagħha. U taħriġ ta' kontemplazzjoni qaddisa mwettqa konxjament fil-preżenza ta' Alla Missieri taħt għajnejh bl-għajnuna tal-Ispiritu tiegħu bħala mezz ta' komunikazzjoni jew komunjoni miegħu. J.I. Packer, l-awtur Kristjan famuż jgħid: hemm xi ħaġa li timmiljora jew ittejjeb il-moħħ immensament meta jikkuntempla lid-divinità lil Alla ġifieri. U suġġett tant vast li ħsibijietna jintilfu fl-immensità tiegħu, tant font li l-kburija tagħna tereq fl-infinità tiegħu. Ħafna minna jħobbu jaqraw, però l-qari tittoqgħod attent kif tagħmlu. Hemm qari bħala delizzju u hemm qari bħala dixxilpina morali. Il-qari bla meditazzjoni jiswilek ftit. Il-meditazzjoni bla qari hija perikoluża. Thomas Brooks, il-Puritan, jgħidilna hekk: billi naħla tmiss il-fjura ma tiġbor ebda għasel. Terda l-ħlewwa biss meta tibqa' għal xi żmien fuq il-fjura. Mhux min jaqra l-iżjed, iżda min jimmedita l-iktar, juri li hu Kristjan prim, mill-oħla, isħaħ u għeref minn ħadd ieħor. Mela, ħu l-ħin tiegħek waqra salm u rifletti fuq l-istorja li rajtilkom fil-bidu, l-istorja tal-rebħa ta' Ġosafat li Alla taħ fuq l-edewwa tiegħu. Aħseb x'qed jgħidlek Alla u x'inhi qawwietu fis-sitwazzjoni qed tiffaċċja. Itlob fid-dawl ta' xi tkun qrajt u ħalli dik il-verità tereq f'ruħek. Waħseb fuq kollox x'azzjoni tista' tieħu. It-tielet punt, tkellem magħna. Tkunu ansjużi dwar xejn jgħidilna l-Apostlu Pawlu. Anzi f'kollox, bit-talb u bis-suppliki mar-ringrazzjamenti ħallu r-rikjesti tagħkom ikunu magħrufin lil Alla. Sliem t'Alla li jissupera jew jgħaddi kull fehma se jgħassilkom qlubkom u mħuħkom fi Kristu Ġesu. Alla mhuwiex sorpriż li tinsab forsi stressjat jew inkwetat. U dal-ħin biex titfa' fuqu l-hemm kollu tiegħek għax hu juħsibek. Dawwa l-inkwiet tiegħek f'tifħir. Ibda billi trottħaj lil Alla għal kull ħaġa tajba f'ħajtek. Jekk ikollok tagħmel lista ta' barkieta bli tibqa' skantat x'tak Alla u x'għadu jrid jagħtik. Iffoka l fuq u ffoka l barra minnek innifsek. Itlob għal ħadd ieħor, għall-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, għat-tobba, l-infermiera, il-care workers u kull volunteer u tip ta' impjegat ieħor li jieħdu ħsieb il-pazjenti tagħna. Itlob għall-pulizija u s-soldati li jinsabu tant involuti f'din il-kriżi. Itlob għall-gvern biex ikompli jieħu miżuri f'waqthom li jiġdu għaqal u prevenzjoni. Itlob għall-poplu Malti biex jifhem is-sitwazzjoni, isegwi l-istruzzjonijiet u jikkoopera. Itlob għat-tfal li qed jitilfu l-iskola u għall-ġenituri li ħajjithom tilfet ir-rutina tagħha. Itlob għan-nies vulnerabbli, għall-pazjenti diġà milquta, pazjenti oħra. Itlob għan-nies li kienu qed jistennew operazzjoni u issa se jkollhom jagħmluha wisq aktar tard. Raba' punt. Fittex arja friska u parteċipa f'attività fiżika. Ma ninsewx li aħna ruħ u ġisem. Toqgħodx fid-dar jekk tista' titla' fuq il-bejt u tieħu naqra arja u naqra xemx. Id-dawl naturali jiġielna nħossuna aħjar. Dan hu fatt stabbilit. U lanqas taffordja tibqa' bla ma teżerċita ruħek. Teżerċita ġismek. Tibqax isek ġibejna ħin kollu passiv fil-ġurnata kollha. Itfa' ftit mużika u għamel eżerċizzju. Isoqgħod attent ma tweġġax. Ibda bil-mod, żid fir-ritmu u għall-aħħar reġa' naqqas. Tħossok aħjar u tiekol aktar bla bdejt.
Forsi mqar mit-tieqa tista' tinnota s-sbuħija tal-ħolqien tagħna. Faħru għall-qasafra tal-bejt, għas-siġra tal-fraxnu, għall-bal tal-bajtar, għall-kelb għaddej b'ċinga fit-triq ma' sidu. Jekk toqgħod f'belt, ringrazzja l-Alla għall-wires tal-elettriku għaddejjin minn quddiem it-tieqa tiegħek. Jekk tfittex is-sabiħ, issib is-sabiħ. Kull mu madwarek jitkellem dwar l-eżistenza u l-provvidenza tagħna. Investi ħin biex tgawdi l-ktieb tagħna minn l-istampi, ċoħ il-ħolqien madwarek. Il-ħames punt. Ikkuntatti għall-ħbiebek, rabatek, uħudek fi Kristu. Il-bżonn ta' kuntatt uman huwa wieħed reali. Alla ddisinjana biex nidħlu f'relazzjonijiet ma' xulxin. Primarjament miegħu, iżda wkoll ma' nies bħalna. U hu vantaġġ mill-fatt illi qed ngħixu fi żmien teknoloġiku. Video chat tagħmlek tajjeb. Kun kapaċi tissapporti għal ħaddieħor ukoll. Issa attent. Attent. Tħallix il-konverzazzjoni tkun dominata bil-coronavirus. Iżda tinjorajniex laqqas. Idu nkunu realistiċi mingħajr ma naqgħu f'paranoja. Għax qed nipprattikaw l-hekk imsejjaħ social distancing ma jfissirx li mmorru fl-estrem li ieħor illi ningħalqu f'ċella għalina. Is-sitt punt. Skopri kif tista' sservi. Għalhekk inkoraġġixxu xulxin jgħidilna l-Apostlu Pawlu u ibnu wieħed il-ieħor bħalma fatti qegħdin tagħmlu. Meta sservi ma tibqax iffissat fuq innifsek. Tħossok produttiv u qed tmitt idejk għal ġid. Iż-żewġ uliedi pereżempju qed jagħmlulna xirjiet lilu u l-Marti, Marti sservini billi żżomm id-dar nadifa u jien billi nżajjar. Inservu lit-tifla billi neħdu ħsieb il-qattus. Jiena inservi lilkom billi nibqa' nikkomunika magħkom, nallimkom u nimmotivakom. Intom tistgħu tixxerjaw l-Evanġelju fuq il-Facebook. Titfgħu xi kwotazzjoni tajba li tot ta' żminijiet ta' bħalissa. Forsi jekk kien aktar mobbli tkun tista' tieħu xi ikla lil xi anzjana, naf jien. Is-seba' punt. Wassal xi tip ta' rutina. Għal ħafna minna r-rutina tas-soltu sfaxxat f'ġurnata. Iżda b'daqshekk ma jfissirx li imissna nitilfu kull sens ta' ħin u orarju. Imla l-ġurnata. Anke jekk tagħmel attivitajiet li qatt maħlum bihom. Forsi jekk għandek ħafna ħin fuq idek tibda titgħallem xi sena fejn naf jiena l-ganċ, il-labar, jew titgħallem lingwa fuq l-internet għalale. Jekk l-iskola kellek il-Franċiż u llum insejtu totalment, erġa' bdieħ. Affaxxinanti kif jerġa' jibda jiġi lura u tieħu pjaċir. Marti qed tirċievi lezzjoni kuljum biex titjib fl-Ingliż. Timetable mimlija u strutturata tnaqqas l-ansjetà. Tħajrek torqod aħjar bil-lejl u tagħtik sens ta' kontroll. Avolja se tibqa' d-dar toqgħodx titgħażem fis-sodda filgħodu. Ovvjament inħasel kuljum pas-soltu. U qed attent biex ma toqgħodx tnaqqar matul il-ġurnata. Oħloq ritmu għall-ġurnata kollha. U l-aħħar punt. Ir-rilassa. Bil-kwarantina kellna naqtaw ħafna ġiri u ġenn tas-soltu. Forsi qed noħossuna qisna fil-bużżieqa mimlija arja u issa bużżieqa żgħira u mbaħħbħa. Tgħallem irrilassa, ġekk hemm. Isma' ftit mużika tajba. Aqra romanz. Forsi ta' djarju fejn qatt ma bdejt wieħed. Jew tikteb eba' versi kif taf int. Aħra sensiela. Kollox fil-proporzjon tiegħu però. Forsi wkoll tilab l-isbaħ logħba tad-dinja, iċ-ċess. Hawnhekk nagħtik id-dritt illi ma taqbilx miegħi. Jekk m'intix ambizzjuż salab il-ludo ma' ibnek jew ma' żewġek. Is-sempliċi sabiħ ukoll. Forsi tadotta lizzju ġdid. Min punti naħseb illi jistgħu jgħinuna biex immantnu s-saħħa mentali tagħna matul il-coronavirus. Irridu nieħdu azzjoni bi strateġija, mhux bil-ġenn, mhux bitfexxix imma biħsieb għaqli. U fuq kollox, ftakar żewġ ħwejjeġ importantissimi. L-ewwel waħda. Alla
ma bdikax it-tron tiegħu u jibqa' missierek. Alla ta' bilħaq jaf x'qed jiġri għax din hija r-rieda tiegħu għad-dinja bħalissa. U t-tieni ħaġa, dan il-flaġell xi darba se jgħaddi.